Ikomplu jikbru l-mistoqsijiet dwar il-proġett Smart City mhux biss dwar l-impjiegi ma wkoll dwar l-ispiża tal-Gvern fuq dan il-proġett. Dan wara li l-Ministru politikament responsabbli minn dan il-proġett ta' żewġ verżjonijiet kontrastanti ta' kemm s'issa kellu joħroġ il-Gvern fuq dan il-proġett. Fit-18 ta' Ottubru li għaddu Austin Gatt fuq ix-xandir tal-istat qal li l-Gvern ma ħareġ sold fuq dan il-proġett. Nistgħu nitilfu jekk dan proġett ma jirnexxix. Assolutament xejn, il-Gvern ma ħareġ sold. Iżda ġimgħatej wara fil-Parlament il-Ministru Austin Gatt ikkontradixxa lilu nnifsu meta kien qed iwieġeb għal mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Michael Farrugia, Austin Gatt qal li kienu diġà ntefqu aktar minn 14 miljun euro mill-Gvern u l-korporazzjonijiet tiegħu. Mit-tarif parlamentari riżulta li b'kollox il-Gvern nefaq ma' 6 miljuni fl-espropjazzjoni tal-art u ma' 8 miljuni oħra biex ġew riallokati l-fabbriki li kienu fiż-żona. Dan apparti spejjeż oħra mill-Water Services Corporation u mill-Ena Malta biex il-proġett ta' Smart City jimxi l-qudiem. Fi stqarrija l-kelliem ewlieni Laburista Michael Farrugia qal li huwa tal-mistħija kif għall-Ministru Austin Gatt din in-nefqa kollha ma tiswa xejn. Michael Farrugia qal li wasal iż-żmien li l-Gvern b'mod speċjali l-Ministru Austin Gatt jerfa' responsabilità politika tal il-proġett Smart City waqa' lura b'konsegwenza li l-ħolqien teluf ta' impjiegi mwiegħda waqgħu lura mill-anqas 4 snin.